uffiċ li l-priorità tiegħi hija niddedika saħħti kollha sabiex inkun ta' faraġ għall-familja tiegħi. Huwa żmien biex forsi nsib xi mod sabiex insabbar ukun ta' appoġġ lill-binti Claire sabiex flimkien nissormuntaw id-devastazzjoni li din id-disgrazzja ġabet fuqna. Huwa b'dan il-kliem li l-intraprenditur Anġlu Xwiereb irid iġib fit-tmiemhom kummenti u spekulazzjonijiet li għaddejjin fuq dak li seta' ġara bejn l-erba' ħitan tal-appartament tal-familja Żammit f'Taslima. Dan huwa żmien li nħallu lill-Pulizija imexxu bl-investigazzjoni tagħhom mingħajr tfixkil. Fis-qarrija Anġlu Xwiereb għamel referenza l-artiklu tal-Orizzont intitolat Ix-xena tar-reat tal-omiċidju doppju f'Taslima imbabsa. U ċaħat kategorikament illi huwa sal l-appartament ta' bintu Claire qabel il-Pulizija. Anġlu Xwiereb ċaħat ukoll kategorikament allegazzjonijiet oħra li fil-fehma tiegħu kienu malafamanti, insensittivi u mingħajr bażi u li saru fil-konfront tiegħu minn dan il-ġurnal. Qal li huwa se jkun qiegħed jirrispondi fil-qrati u se jikseb ġustizzja l-ħsara li saret lilu u lill-familja tiegħu. B'reazzjoni għal dan il-ġurnal L-Orizzont fis-qarrija għal is-sorsi tiegħu li huma qrib l-investigazzjonijiet fil-qtil il-doppju jisqarru dak li fil-fatt ġi rappurtat minnu. L-Orizzont iddikjara li l-ebda informazzjoni pubblikata ma kienet ivvintata minn żniedu. L-istess ġurnal żied li preferi li tkun il-Pulizija responsabbli mill-investigazzjonijiet li tiġħad dak li tiġi rappurtat waqt li rrimarka li Anġlu Xwiereb ma laqax talba tiegħu għall-intervista. Dwar il-pjanta tal-appartament fejn sar id-delitt pubblikata mill-Orizzont, dan il-ġurnal għal din tniżlet mill-website uffiċjali tal-MEPA. Intant matul il-jum tal-ħamis, One News għamel kuntatt mal-qraba taż-żewġ familji li madankollu f'dan il-moment ippreferew li ma jikkummentawx ma dan l-istat.